Bdew jitħallsu l-pagamenti ta' Children's Allowance li jkopru l-ewwel 3 xhur tas-sena d-dieħla u li bkollox jammontaw għal kważi 12 miljun euro. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li qal li l-pagamenti ta' Children's Allowance se jkunu tħallsu sas-Sibt 17 ta' Diċembru. Ja prassi li jħallsuhom qabel iż-żmien anke fid-dawk ta' żminijiet. Qed naraw ukoll sieda ta' 90 euro għal kull wild, għal kull tifel li ħatolqod ovvjament eluf ta' tfal illi hija wkoll parti mill-manifest elettorali qed diġà bdejna nwettqu waħda mill-proposals tagħna fejn wedna li dak jiżdied b'450 euro għal kull wild. L-ewwel sena u żammejna kempna. Uħud mill-pagamenti diġà saru tul din il-ġimgħa għal dawk il-persuni li jirċievu dan il-pagament dirett f'kont bankarju. Intant il-Ministru qal li l-ewwel 3 pagamenti għal din is-sena li qegħdin fiha ammontaw għal kważi 33 miljun u 500,000 euro. Il-Ministru Michael Falzon tkellem ukoll dwar il-pagamenti marbuta mal-mekkaniżmu addizzjonali tal-kola li wkoll se jitħallsu fit-tmiem il-ġimgħa u li bdew jingħataw għall-ewwel darba. Fil-fatt kważi 41,000 familja se jibdew jirċievu fil-kont bankarju tagħhom lotja addizzjonali tal-kola. Dawn il-pagamenti ta' darba f'sena jvarjaw minn minimu ta' 100 euro sa massimu ta' 1200 euro għal kull dar. Il-mekkaniżmu addizzjonali tal-kola ovvjament kif diġà spjegat huwa mekkaniżmu li jiġi biex ngħidlek jitħaddem meta jkollok sena partikolari fejn inti l-inflazzjoni ma tkunx dak li mdorrin ikollna fil-medja. Hemmhekk ukoll se jkun saru ħlasijiet, hemmhekk qed nitkellmu fuq ħlasijiet ta' 14 miljun euro fejn tidħol il-kola addizzjonali. Min ma nqabax f'dan il-proċess se jkun qed jitħallas fil-pagament li jmiss tas-sena d-dieħla. Intant il-Ministru Michael Falzon fakkar kif minn mindu fl-2020 kien introdott ukoll il-bonus għal min ikollu tarbija b'kollox ibbenefikaw 3034 persuna li kellhom wilt jew adottaw tifel jew tifla minn barra l-pajjiż. Huwa spjega wkoll li fil-waqt li dan il-bonus kien oriġinarjament jammonta 300 euro għal kull twelid, din is-sena dan żdied għal 400 euro.